xi qabelhom ħalli Merħba, is-sif fil-għaxija dan huwa xouter illum ħanitkellmu dwar in-naħal. Ma għandna lil Jorge hawnhekk tlaqnax għandi ħafna x'nistaqsi. Mela kif beda dal-interess jiena flok bad hobby ieħor mort fuq l-apikultura? Meta kont qed nistudja t-teżi l-aħħar tas-sena l-Università ltqajt ma' persuna veterana jrabbi n-naħal u da b'tant passjoni kien joqgħod jallimni lilu wkoll ġifieri fuq it-trobbija tan-naħal u minn hemm bdejt imbagħad irrabbi n-naħal jien. Malta hija magħrufa bħala l-gżira tal-għasel, il-gżira l-ħelwa m'ħafna laqmiet li tuha. Aħna għandna għasel daqshekk tajjeb u x'jiddefinixxi l-għasel Malti? L-għasel Malti huwa differenti minn għasel ta' postijiet oħra x'Malta jisu kollox imrobbi fil-kastik. Allura ma tantx għandna ilma x'ta ma tagħmilx. Alright, fhem. U allura l-essenza u l-intensità tal-għasel toħroġ iktar qawwija minn bnadi oħra fejn ikun hemm xi ta' b'abbondanza jew ilma b'abbondanza. U f'Malta mbagħad għandna wkoll ħafna fjuri differenti fl-istess żmien. Allura jkun għasel varjat bħala għasel. Jagħmel differenza fit-toma tal-għasel l-istaġun li nkunu fih jew inkella fejn murira n-naħal stess. It-tnejn huma jagħmlu differenza ma b'mod ġeneriku ħanajdu l-istaġuni sewwa f'Malta għandna l-ħarifa nibdew bih, ir-rebbija, is-sajf u s-sajf ġieli qasam fit-tnejn. Għanna dak li ngħidulu tas-satar tax-xari jew inkella tal-ewkaliptus. U jekk is-sena tkun ħażina jew pereżempju bħal għawdex, l-għasel normalment jittieħed darba f'sena. Allura qisu jista' jkollna sa massimu ta' 5 kwalitajiet differenti ta' għasel skont l-istaġun. Nisimgħu mad-dinja kollha dwar l-importanza tan-naħal u daw il-pollinizer biex niftehmu hekk. F'Malta qed naraw żieda jew tnaqqis? Fuq il-dokumentazzjonijiet li joħorġu ta' kull sena jidher li hemm żieda. Ġifier minn sena l-oħra dejjem jidher li qed jiżdiedu n-naħal f'Malta. Mill-esperjenza l għandi qed jonqsu n-naħal imma mbagħad in-naħal bħalma jien nerġa' nżid in-naħal għax ma nkunx irrid li n-naħal jonqos. U x'inaqqas in-naħal u jżid in-naħal? Tibdil fil-klima, in-nuqqas ta' ambjenti, it-taħlit ta' naħal ma ta' barra li ma jkunx daqshekk imbagħad b'saħħtu għal Malta, allura ma jkunx jifla. Għandna naħla Maltija li hija endemika Maltija. Iva, għandna naħla endemika Maltija. U x'miżuri qegħdin jittieħdu biex din in-naħla kemm jista' jkun nippreservawha u tkun tagħna biex niftehmu? Bħala miżuri nazzjonali m'iniex konxju li qed jittieħdu l-ebda miżuri, però n-naħla Maltija s-sena l-oħra ġiet iddikjarata tal-insat nazzjonali u allura hemm suppost l-isforz li din in-naħla tiġi iktar rikonoxxuta. Bħala mbagħad fuq livell individwali hemm diversi naħħala li anke biex jibdew jew anke biex ikomplu jistaqsu li jkollhom naħla Maltija għax jafu li hija adattata u hija l-aħjar naħla li tista' tuża l-Malta. X'inhu huma dawk il-parassiti jew l-affarijiet li forsi nistgħu nagħmlu aħna biex nipprevenu li ma jmutux in-naħal? Ġifieri hemm il-parassiti li joqtlu aħna nistgħu ngħinu. Il-parassita li l-iktar qisha tmexxi mart hija l-varroa distractor jisa bħal urdina biex niftehmu tan-naħal. U dejjem trattamenti għaliha biss però n-naħal lokali wera anke mir-riċerka illi b'xi mod qed jirnexxielu jiġġeldilha. F'Malti hu. U anke jista' jkun il-klima tgħin, il-fatt li sħuna ħafna bħala Malta u hekk. U allura wieħed huwa imħeġġeġ biex kemm jista' jkun juża n-naħal lokali anke kontra dan il-mard biex b'mod naturali jaqflu. Naħħala. X'jagħmlu biex kemm jista' jkun jipprevenu daw hemm metodi li wieħed jista' juża jew tittoqgħod fuq il-natura minn nfisha. Mediċini jużaw ukoll organiċi, ġifieri hemm ħafna affarijiet, hemm mbagħad ukoll interventi man-naħal, pereżempju li wieħed ineħħi l-bawla l-irġiel għax din il-parassita tħobb tmur iktar fuq l-irġiel milli fuq in-nisa. Allura jekk innaħħu l-irġiel inkunu qed innaqsu minnha. Bħala livell ta' għarfien fejn jieħdlu l-protezzjoni tan-naħal għall-popolazzjoni. Kif tarana qegħdin? Naħseb li żdied l-għarfien. Anke l-gvern ħa ċertu inizjattivi anke fi skejjel permezz ta' programmi fosthom il-livestock farming u hemm qatt għal tarif dwar l-apikoltura. Jisu dejjem kien naqa' misteru forsi għax in-naħli għansed żgħir ħafna u allura ma tantx jafu ħafna fuq in-nies.
imma hemm ħafna rfin. Naf li inti hemm involut ħafna max-xogħol ta' żgħażagħ fejn tidħol l-apikoltura. Għaliex importanti li n-nies żgħar jieħdlu għaliha din l-industrija u hobby wkoll fl-istess ħin? Le, importanti ħafna bħal f'kull ħaġa oħra biex il-ġenerazzjoni tkompli tiġġedded għax jekk ma jkunx hemm iż-żgħażagħ għada pitada l-anzjani jispiċċaw. Ġifieri tajjeb li jkun hemm dejjem min jibdel il-musmar ġdid jaqla l-antik. Eżatt, bħal mamlu miegħek jiena hawnhekk għandi il-beġġ żgħira tajjeb nispera li ġorra bunur tajjeb għax ħaqqek għax irrispondejtna ħafna. Jekk tixtiequ li xi ħadd ieħor li jiġi hawnhekk u jirrispondi fuq xi suġġett dejjem ibatulna fuq dan l-email. Grazzi.